L-għodwa tajba l-kulħadd inqu bil-wieqfa nilqgħu fostna l-saċerdot f'dan il-jum sabiħ ta' Għid il-50 u bil-ferħ inkantaw. Li l-Alla bil-ferħ inkantaw, Anja tara d-dilħaj nannu lil-mulej, ħaners u quddimu bil-ferħ bit-tama f'qalbna. ħanannu l-anja l-ġdida li l-sit is-sema u l-art, li l-Alla bil-ferħ inkantaw, Anja tara d-dilħaj nannu lil-mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżistut inġbarna hawnhekk għal di ċelebrazzjoni Ewkaristika madwar l-artal fejn Ġesu jinżel għax iħobbna u li jidħol fil-qalb tagħna 50 jum wara lejt Pentekoste. L-Ispiritu tal-mulej li jinsab ġewwa l-qalb tagħna jekk irnexxielna nsegwuh u wassalna ntalla l-missier. Għalhekk biex inħejju ruħna għal din l-Ewkaristija li llum ser nagħmluha b'suffraġġju għar-Roħ Mons Ewkarist Sultana, Luis Kamenzuli, Gigi Rapa, intenzjoni għas-Surijiet Dominikani, Anġlu u Marija Portelli u l-familjari. Għalhekk ejjew inħejju ruħna billi nitolbu maħfra lill-Alla ta' xi noqqasijiet li stajna għamilna kontra l-proxmu tagħna u forsi inqasna lill-Alla wkoll. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ssieb, bil-kliem, bil-għamil, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġi, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna l-ħtijiet tagħna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smiwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irroddulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qad tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier, ħenna għalina. Mulej, twaħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Nitolbu. U Alla bil-misteru tal-festa tal-lum min titqaddes il-Knisja kollha tiegħek f'kull ġens u poplu. Sawwab nitolbuk id-don tal-Ispiritu Santu fuq id-dinja kollha minn tarfa għal ieħor. U għamel issa wkoll iseħħ fil-qalb ta' kull min jemmen dak kollu li seħħ bil-grazzja tiegħek sa mill-bidu tax-xandir tal-bxara tajba. Dan kollu nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta wassal jumejt il-50, huma kienu l-koll flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal tarieħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U derulhom irsna qishom tan-nar li tqassmu għadu fuq kull wieħed minnhom. Imtlew il-koll bl-Ispiritu Santu u bdew jitkellmu b'ilsna oħra skont ma l-Ispiritu kien jagħtihom li jitkellmu. F'Ġerusalemm kien hemm xi lut, nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Mal-instema' dan il-ħoss inġabret kotra kbira. Il-koll imħawdin għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bl-irsien tiegħu. Miblu għajn u mistaġbin dew jgħidu:
Dawk li qegħdin jitkellmu mhux il-kol mill-Galilija? Mela kif kull wieħed minna qiegħed jismagħhom jitkellmu birsien art twelidu. Partin, Medin u Elamnin, nies mill-Meżopotamja, mill-Ludija, mill-Kapadoċja, minn Pontu, minn Asja, minn Friġja, minn Pamfilja, mill-Eġittu, mill-inħawi tal-Libja madwar Ċireni, nies li ġew minn Ruma, kemm Lud u kemm proseliti, oħrajn minn Kreta u Arab. Aħna l-koll qegħdin nisimgħuhom ixandru bl-irsien tagħna l-eġubijiet ta' Alla. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Birek ruħ tiegħi lill-mulej. Mulej Alla tiegħi, int kbir bil-bosta. Kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek mulej, mimlija l-art bil-ħlejjaq tiegħek. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jekk teħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu jmorru. Malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti ġeddet il-wiċċ tal-art. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jibqa' sebħ il-mulej għal dejjem, jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Ħatoġbu l-għanja tiegħi, għax jien fil-mulej l-għena tiegħi. Ibgħat l-Ispiritu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Kurentin. Ħuti. Ħadd ma jista' jgħid Ġesu il-mulej jekk mhux imqanqal mill-Ispirtu Santu. Hemm diversi doni, imma l-istess wieħed u l-Ispirtu. Hemm diversi ministeri, imma l-istess wieħed u l-mulej. Hemm diversi ħidmiet, imma l-istess Alla li jaħdem kollox f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata r-rivelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd. Bħalma l-ġisem wieħed u fih ħafna membri, u l-membri kollha tal-ġisem għad li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed, hekk ukoll Kristu. Għax aħna wkoll il-koll tammidna fi spirtu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed. Sew Lud, sew Griegi, sew il-sira, sew ħilsa, u l-kull xrobna minn spirtu wieħed. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Nieħdu l-kart is-sofar li għandna fil-bank u nwieġbu s-sentenza strofa kull wieħed. Nqumu bil-wieqfa. Spiritu Santu ejja fina, raġġ ta' dawl qaddisa tina, xerdu fuqna mismewwiet. Flimkien, issir il-foqra tiegħek. Inti ġib id-doni miegħek, Tani b'dawlek qalb lujiet. int l-aqwa faraġġ tagħna, fik kulena x'int tkun magħna, tħossok fewġa ħelwa r-ruħ. Flajja lejn is-serħ twassalna, jekk imħeġġa wisq trażżanna u mill-għajnejn tixxotta dmuħ. Oda u l-ħin ta' qdusija, nitolbuk li bik mimlija tkun il-qalb ta' kull fidil. Minar dawlek li jmexxina, ebda ħajr ma jkun hemm fina, ebda safa fil-emin. Naddaf kull fejn hemm midbajja, fejn hemm nixfa reġġa l-ħajja, lil miġruħa tiħfejqan. Rattab fina l-ebusija, għati lil-berdin bżulija, ejn fit-triq lil-min beżan. Għati s-seba doni tiegħek lil min jimxi fidil miegħek u li fik jisriħ kull ħin. Għati kull viltu sabiħa, ħlas ta' salvazzjoni sħiħa, għati ġenna lit-tajbin. Amen. Alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Ejja Spiritu Santu,
imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak il-ħadd fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżżejn mill-lut. Bil-bibien magħluqa ġie Ġesu għad f'nofshom u qalilhom isliem għalikom. Kif qalek urihom idejhu ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw il-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom isliem għalikom kif il-missier bat lili jekk jien nibat lilkom. Kif qal dan nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispirtu s-Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommulhom ikunu miżmuma. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelu nitnatfu minnu bidna. Kemmu diffiċli jiena anki jiena u kulħadd isiba diffiċli biex nifhmu dan l-Ispirtu ta' Alla. Però fl-istess ħin nafu li qiegħed ġewwa fina. Għax aħna kultant nippruvaw nfittxu xi ħaġa li tkun ġewwa fina barra minna. Illum fuq dan ħanagħmel il-ħsieb. Mhux ħanagħmel priedka tradizzjonali ngħidilha jien li ngħidilkom id-doni tal-Ispirtu Santu ġa qrajnihom u tlabna bihom u nafu x'inhuma d-doni tal-Ispirtu Santu. Ħanejti f'ħajjitna dan l-Ispirtu Santu li hu daqshekk misterjuż. Kif ħansibuh, kif ħansegwuh? Għax importanti. Tinsewx li l-Ispirtu Santu jaħdem b'mod differenti minn kif naħsbu aħna. Marija ħarġet ilha barra miż-żwieġ dan l-Ispirtu Santu ta' għandu metodi differenti u għalhekk diffiċli jieħa nitlaq biex nifhmuh ftit mhux x'inhu l-Ispirtu Santu x'mhux. X'mhux l-Ispirtu Santu? Rabja, nuqqas ta' paċi, ejra, ġlied, affanna għal xi ħaġa għal flus jew għal xi ħaġa oħra, għal karriera, dak li mhux l-Ispirtu Santu. Dan rajnieh fil-Vanġelu, kienu mħawdejn l-Apostli, mifxulin l-Ispirtu Santi ġab paċi. U niżel nar l-istess wieħed, nar wieħed kien hemm, imma nfirex fit-tnax jew kemm kienu fiċ-ċenaklu kien hemm Marija wkoll magħhom. Jiġifieri kollha kemm aħna irċivejna l-Ispirtu Santu fil-Magħmudija. Ġien aħna kultant ma ngħiduhiex ta' fil-Magħmudija kienet l-ewwel darba li rċivejna l-Ispirtu ta' Alla. Fil-Griżma rċivejna l-milja tal-Ispirtu Santu. L-bieraħ fl-għaxija kien hawn il-velja. Xi adulti rċivew anke barranin irċivew l-Ispirtu ta' Alla tal-Ispirtu Santu fil-Griżma. U li tatna ħafna kuraġġ din. Għax ħaġa tajba qegħdin nagħmlu, għax ħafna minnhom kienu barranin. Jekk dawn iddeċidew illi isiru parti mill-Knisja tagħna bil-Griżma jirċievu l-Ispirtu Santu għax xi eżempju tajjeb qegħdin nagħtu. U din hija grazzja ta' li jagħtina Alla lilna. Ħalli niftehmu ħalli ngħidilkom kif nara jien l-Ispirtu Santu. Mela kull wieħed waħda minna ninsabu naħseb xi ftit jew kuntenti fil-ħajja tagħna. Aħna il-bżonnijiet tagħna fil-ħajja tagħna huma diversi. Jiena ta' 20 sena xtaqt xi ħaġa, ta' 30 xi ħaġa oħra, ta' 50 u ta' 60 tixtieq xi ħaġa oħra. U jien kont nistudja fuq il-bankiet tal-iskola, studjajt, għażilt it-treq tiegħi għax hija vokazzjoni, anki żwieġ huwa vokazzjoni, kulħadd għażel it-treq tiegħu. Iltqajt ma' tfajla forsi qed ngħid għalikom ta' mhux qed u żewwieġt u bnejt dar u għandek l-ulied. U kultant inħossuna jonqosna xi ħaġa. Kollha kemm aħna. Anki jien ta' nħossni kultant jonqosni xi ħaġa. U di xi ħaġa
X'inhu li għandi ġo qalbi li ġalni nħoss nuqqas ta' xi ħaġa, imma rrid dejjem xi ħaġa, x'inhi? U dan huwa l-Ispirtu Santu Ħuti li Alla poġġa fil-qalb tagħna. Issa l-iżbal tiegħi u ta' ħafna minna fid-dinja illi dan li għandna f'qalbna u ngħidlu jien naqra ta' GPS. Alla poġġilna GPS f'qalbna, tfittxija tal-verità. Tfittxija tal-verità. Aħna miġbudin għal perfezzjoni. L-iżbal li nagħmlu li nipprova nsib il-perfezzjoni fil-mara tiegħi, f'uliedi, fl-isqof jien, jew fil-knisja. U ninsew li aħna kreaturi. X'jiġifieri kreaturi? Aħna ħolqien u magħna nġorru din ix-xewqa għal perfezzjoni li mhux ħanilħuha f'did-dinja. U l-iżbal tagħna dan hu. Meta aħna nagħtu l-beġġ ta' Alla lill-marti, lill-uliedi, lix-xogħol, lill-karriera, lill-flus, hemmhekk nisbaljaw. Din ix-xi ħaġa l-Ispirtu li poġġa Alla fija li hija miġbuda lejn il-verità nattakkaw għal xi ħaġa umana, materjali. Hemmhekk l-iżbal tagħna. Aħna bħala nsara dak li jimmotivana fil-qalb tagħna jew l-Ispirtu biex infittxu l-verità. U f'Alla biss nistgħu nsibuh, niftakar f'Sant Wistina hawnhekk jgħid kemm fittxejtek mulej barra minni u kont ġewwa fija, l-Ispirtu, kont ġewwa fija. Fik biss jiena nista' nsib il-milja il-perfezzjoni ta' ħajti. Il-perfezzjoni mhux ħanilqu f'dinja, imma hemmhekk biss għax aħna ħriġna minnu li hu perfett u għandna dan l-aċċ li hu l-Ispirtu għall-perfezzjoni. U ma rridux nisbaljaw li nippruvaw insibu l-perfezzjoni fl-affarijiet tad-dinja. Dik jgħidulha idolatrija. Nagħtu l-beġġ ta' Alla tal-perfezzjoni lil xi ħadd. U meta jiġri l-hekk nintlew bir-rabja. Għax ngħidu x'qed nagħmel ħażin u rridtilkom ir-rabja mhix ġejja minn Alla, l-paċi mhix ġejja mill-Ispirtu Santu, il-paċi ġejja minnu. Nitlew bir-rabja għax ngħid qed nagħmel xi ħaġa ħażina, il-mara tiegħi mhix perfetta u liedi mhux ma ninsewx li ħadd minnha mhu perfett laqas il-Knisja. Aħna kreaturi, il-perfezzjoni jew Alla. Issa, l-aħħar punt nieqaf li ma ndewwimkomx. Kif ħanilħaqha din il-perfezzjoni? Bid-doni li tani l-Ispirtu ta' Alla. X'inhu huma d-doni tiegħek? Li tmexxi familja, li tieħu ħsieb il-uliedek, li tagħmel xogħolok fejn tkun kif suppost. Jien nista' nkun teacher u mmur dejjem kuljum irrabjat bil-geddum dan ix-xogħol kuljum xogħol. Id-don li ta' Alla qed tgħixu brabja, bidwejjaq. Id-don li ta' Alla li trabbi lil uliedek ngħixu kien stanku qassejs ngħid il-modof fidejja għaddej is-sebt u l-ħattapin u nagħtu l-ġimgħa skola u noqgħod ingerger. Id-doni li tani Alla mhux qed ngħixhom b'ferħ. Eżisu dini ta' li tgħix l-Ispirtu Santu. Dini x-xewq li poġġa Alla f'qalbna li nkunu tiegħu għall-eternità. Ejjew naħsbu fuqha din il-ħaġa. Ejjew nirriflettu fuqha. Dan l-Ispirtu li tpoġġa fil-qalb tagħna fil-Magħmudija u fil-Griżma din ix-xewqa li nkunu perfetti. Ma nippruvawx insibuha fl-affarijiet tad-dinja għax aħna kreaturi. Il-paċi ta' qalbna tinsab biss f'Alla. Ejwa ħallu dan l-Ispirtu jmexxina. In-nisrani veru huwa dak li jħalli dan l-Ispirtu jmexxih lejn Alla. B'serenità, paċi u tranquillità. Jien li l-Ispirtu Santu hekk nitolbu, mexxini jien, anke meta inġi hawn ta' Pinu, jien ġi ftit kmieni hawn fis-7:30 ninżel għall-kubtejja hemmhekk mhux biex niftaħar ta' qed ngħidulkom dan, imma dan li rridu nagħmlu fil-ħajja tagħna u dejjem jibqa' magħna ngħidu Spiritu ta' Alla permezz ta' Ummok li kienet mimlija bil-grazzja tini id-den u l-għaqal li dawk li jitolbu l-għajnuna minna llum f'din il-Knisja u anke bħala saċerdot immexxihom skont il-qalb tiegħek. U l-Ispirtu jagħmel mirakli ta' magħna anke fil-familja, tin id-den u l-għaqal biex immexxi lill-uliedi, tin id-den u l-għaqal biex inħobb il-marti, tin id-den u l-għaqal biex ngħix nisrani kif jixtieq Ġesu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wieqfa u nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna.
Illum nixtieq nagħmel l-istqarrija tal-fidi tagħna ftit differenti ħalli ma ngħidux dejjem l-istess. Ħa nagħmlu t-tiġdid tal-wedit tal-magħmudija ta' hija l-istess stqarrija ta' fidi. Ħuti Jeżis bil-misteru tal-Għid aħna intfinna ma' Kristu fil-magħmudija biex miegħu ngħixu ħajja ġdida. Inġeddu mill-wedit tal-magħmudija mqazza li bihom darba ċħadna lix-xitan u l-emmejjel kollha tiegħu. U tajna kelma sħiħa lill-Alla li naqdu lilu fil-Knisja mqazza Kattolika. Għalhekk tiġdu l-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' wlied ta' Alla, iva niġdu. Tiġdu lix-xitan li anqalu u jħajjar għad-dnub. Temnu intom falla l-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Temnu f'Ġesu Kristu ibn il-waħdini jusidna li twilet minn Marja Verġni, bata u miet u difnuh, għam minn belluwiet u jiet fuq l-lemin tal-Missier. Iva nem. Temnu fl-Ispiritu Santu, fil-Knisja mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisejn, fil-maħfra ta' dnubiet, fil-qawmien mill-wiet u fil-ħajja ta' dejjem. U Alla li jista' kollox Missier Sidna Ġesu li nissilna mill-ġdejd bl-ilma u l-Ispiritu Santu u tagħna wkoll il-maħfra ta' dnubiet iħarisna bil-grazzja tiegħu f'Ġesu Kristu Sidna għal ħajja ta' dejjem. Eżis ħuti din hija l-fidi tagħna, din il-fidi tal-Knisja li aħna niftaħru li nistqarru f'Ġesu Kristu. Amen. Ħuti Jeżis aħna rċivejna l-Ispiritu Santu biex induru lejn Alla u nsejħulu missierna, namlu bil-qalb dawn it-talbit tagħna għax aħna nafu li l-Ispiritu jidħol għalina u jitlob fina. Għalhekk nitolbuh ngħidulu mulej, ibgħat l-Ispiritu għaddis tiegħek u ġeddet id-dinja. Mulej, ibgħat l-Ispiritu għaddis tiegħek u ġeddet id-dinja. Nitolbu għall-Knisja li dejjem tiġġedded fl-Ispiritu Santu biex tiskopri s-sinjali tal-ħidma tagħha fid-dinja ta' madwara. Nitolbu mulej ibgħat l-Ispiritu għaddis tiegħek u ġeddet id-dinja. Tolbu għall-istudenti li f'dawn il-ġranet ikollhom l-eżamijiet biex jirċievu d-dawl tal-Ispiritu Santu fl-impenn tagħhom tal-istudju. Nitolbu mulej ibgħat l-Ispiritu għaddis tiegħek u ġeddet id-dinja. Tolbu għall-adolescenti tagħna, speċjalment għal dawk li l-bieraħ jirċivew il-griżma li f'dawn il-ġranet kollha ikollhom jirċievu s-sagrament tal-konfermazzjoni biex jikbru fil-fidi u x-xhieda għal Kristu. Nitolbu mulej l-Ispiritu għaddis tiegħek u ġeddet id-dinja. Tolbu għalina miġburin f'dan is-santwarju dedikat lil Madonna f'din l-Ewkaristija biex niksbu mill-Ispiritu Santu id-doni tal-fejqan, tal-maħfra u mmorru nxandru l-Evanġelu lil kulħadd. Nitolbu mulej ibgħat l-Ispiritu għaddis tiegħek u ġeddet lid-dinja. Missier qaddis intbagħat fid-dinja lill-ibnek u lill-Ispiritu tal-Qdusija. Enna nġeddu fina d-doni tal-Ispiritu qaddis li rċivejna fil-magħmudija u l-konfermazzjoni biex naħdmu ħalli l-bnedmin kollha jaslu għal fidi li xandret mill-Apostli. Bi Kristu Sidna. Amen. Mal-ħobs u l-imbit ejjew noffru lilna nfusna il-ferħ u n-niket tagħna waqt li nkantaw bl-akbar għena. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Bl-ikbarena fi qlubna u bit-tama ta' joħra faħruk si trebbieħ. Alleluja, alleluja, alleluja. U malilħna ferħana tal-anġli natuk ħajr irroddulek il-ġi. Alleluja, alleluja, alleluja. Bil-wieqfa. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox.
Atina mulej li kif wedna ibnek l-Spiritu Santu jurina dejjem aħjar il-misteru tas-sakrifiċċju li sejrin nofrulek u fil-ħnina tiegħek jarrafna il-verità kollha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfu qlubna l-fuq niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xira tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġik tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax int biex ittemm il-misteru tal-għid illum għoġbok tagħti l-Ispiritu Santu lil dawk li għamilthom ulied adottivi tiegħek u seħibthom ma' ibnek il-waħdini u l-Ispiritu Santu fil-bidu tal-Knisja. Tali l-ġnus kollha biex jarfu lil Alla u għaqqad f'xirka waħda fil-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid mxerret u kullimkien fid-dinja il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġel jiġġulek innu ta' glorja bla jeda jtennulek u jgħidu Qaddis, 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 milej Alla tal-eżerċitu, s-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu inti tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluq ix-xemsa nżulla issirlek offerta safra. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsakrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dawn il-misteri. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħajl ħobs radlek il-ħajja, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla għal-kalċi, radlek il-ħajja, birek tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubid. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tiegħek mulej nxan il-ferħ għal minn tiegħek. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin mitlu gloris tiegħu fis-sema aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'ratt il-ħajr nofrulek dan is-sakrifiċċju ħaj ma' qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek għaraf fija l-vittma li bis-sakrifiċċju tagħha rrid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek nintlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu kunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nintolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostlu u l-Qaddisin. Kif nittamaw jidħlu għalina dejjem quddiemek. Għamel mulej nitolbuk li din il-vittma li terġa' tħabbib minn tiegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha u qed taqaf l-imħabba mal-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha f'din id-dinja mal-qaddej tiegħek il-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li jint ksibt għalik.
ilqa bit-tiba talb u xewqa ta' din il-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Għader Mister ħanin, lulli li dak kollha kull fejn jinsabu waqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin għal dak kollha li ħallew din il-ħajja, mod partikolari għal dawk li qed nifru l-quddies għalihom. Daħħalhom fis-salbna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qatt naslu biex il-koll flimkien li taxqu għal dejjem bis-seħħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Qalbna mimlija bil-barka tal-Ispiritu, bid-don tal-Ispiritu Santu ejjew nitolbu it-talba li għamlimna s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu u ngħidu flimkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid inti fis-sema ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, ħatina llum, aħfrilna l-ħbieb, għal ma naħfru lil min hu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna bid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Ħatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-ħena u l-miġju tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħek la tħares xnejħtijietna, żgħar lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, tiegħek slim u l-għaqda li intrid fiha, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. Ħaruf talla li tnejn nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tnejn nubiet tad-dinja ħaruf talla li tnejn nubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla. Dan hu dak li jneħħi l-bit tad-dinja, jien dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem amen. الدم تكسر حسنا. Kristu għammil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Fil-Kristu tal-ħejja, is-sid u s-sultan, bebi fuq il-mewt, għawiet u setan, nannu għalenija, glorja u forjija. Kristu għammil mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Mal-anġlu li jasses il-qamar miftuħ li juri lin-nisa il-post vedu
Kristu amil eu, Kristu jisal tal-ħaj, Ejju nħallu l-Ġesu jatina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħu. Il-quddies hawnhekk ikompli fl-10, 11:15, il-lejla fil-5. Imbagħad fis-6:15 nibdew ir-Rożarju bl-adorazzjoni u l-barka. Hawnhekk fis-6:15 wara l-quddiesa tal-5. Fis-6:30 l-Isqof Anton Tewma jagħmel l-aħħar lezzjo ta' din is-sena. Il-lezzjo divina jispjegalna l-Vanġelu ta' Għid il-50. Tistgħu issegwu anke fuq is-social media. Inkomplu l-Erbgħat nhar l-Erbgħa li ġejja jekk Alla jrid fis-6:15 Rożarju għal paċi. Ġibu l-kuruna ta' Rożarju ejjew hawnhekk, imbagħad jinżel is-saċerdoti berikkom bl-Ewkaristija. Il-quddiesa tas-6:30 tkun immexxija mill-Arċipriet tal-Qala, filwaqt li l-aħħar quddiesa dik ta' 8 tkun bis-sem taż-żgħażagħ. Fil-quddiesa ta' 8:30 infakru 37 sena meta ġie jżurna il-Qaddies San Giovanni Pawlu II. Kien ġej qaddes hawnhekk ta' Pinu u ħalla fil-kwadru dawk il-kwiekeb li naraw tifkira ta' din iż-żjara. Wara l-quddiesa minn minkom għandu xi okkażjoni jew talb speċjali nidħlu fil-kappella wara li nkantaw l-innu fil-ħlewwa ta' Mejju. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu. U Alla inti xxeret id-doni tas-sema fuq il-Knisja kollha tiegħek, ħares fija l-grazzja li tajta biex jibqa' dejjem jissaħħaħ fija d-don tal-Ispirtu Santu li sawwabt fuqha u jkatrilha l-frott tal-fidwa ta' dejjem bl-ikel spiritwali li beħ tgħixna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Berikkum Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Duħaj. Nawguralkom il-ġurnata tajba. Sa minn irrid jidħol jgħid ta' f'mert il-Madonna fil-kappella. Ikun hemm kappella. Slima lik Marija bil-grazzja. Grazzi imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt ta' namna. Slima lik Marija, bil-grazzi inti mimlija, Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt ta' namna. Slima lik Marija, bil-grazzi inti mimlija, Sinjur miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina midinbin, issa fis-sija tal-mewt ta' namna. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba. L-għanna grazzja noħorġu minna.
fil-ħlewa ta' Mejju tana Marija u kemmi doleju dak ismek sabi kem toħroġ qawwija dil-kelma min qalbna bit-tama li talbna jatik l-akbar ġi. Int laxqa tas-sema ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' min ħalek bik mimli kull żmien. Il-ġurnata tajba l-kulħadd.